ħabbret il-mewt tal-Kardinal Malti Prospero Grech. Huwa miet fl-omor ta' 94 sena fl-Italja. Rapporti fil-medja Taljana qalu li l-Kardinal li għadu kif għalaq sninu f'lejlet il-miliet miet ftit tal-ħin wara li ttieħed l-isptar. Il-Kardinal li kien ukoll Patri Agostinjan twilet il-Birgu u kien it-tieni Kardinal fl-istorja ta' Malta. Huwa kien inħatar Kardinal fl-Istat tal-Vatikan mill-Papa Emeritu Benedittu XVI fil-Bażilika ta' San Pietru waqt laqgħa pubblika magħrufa bħala l-Konċestisjorju fi frar ta' 8 snin ilu. Huwa kien ingħata t-titlu titolari ta' Arċisqof ta' Santa Leone f'Ruma. Il-Papa Emeritu kien qal li Prospero Grech kien iddistingwa ruħu fl-impenn u s-servizz tiegħu fil-Knisja u għalhekk innominah biex ikun rappreżentant fl-ogħla organu tal-Knisja Kattolika, il-Kolleġġ tal-Kardinali. F'kummenti ma' One News, l-Ambaxxatur Malti għal-Vatikan Frank Zammit iddeskrivih bħala bniedem karizmatiku, tant li tal-età tiegħu kien isuq lambretta minkejja li bosta kienu jwussuh dwar dan. Zammit sqar li sa kmini 2 filgħodu kien għadu kif ċempillu sabiex ikellmu dwar Malta. Il-Kardinal Grech kien bniedem intelligenti ħafna fost l-iktar nies intelligenti fid-dinja u bi spiritu b'sense of humor kbir. Dejjem isaqsini għal Malta. Ilu 60 sena nieqes minn Malta. Agostinjan dejjem ħadem viċin il-Vatikan, anka fid-dottrina tal-fidi ma' Joseph Ratzinger, però dejjem baqa' isemmi l-Malta, atteċt ma' Malta, dejjem isaqsi għal Malta. Apparti id-dedikazzjoni tiegħu lejn il-Knisja, il-Kardinal kien magħruf ukoll għal passatemp tiegħu tal-fotografija li ħaddan għal 70 sena sħaħ. Kien propju f'Ottubru li għadda li dan l-istazzjon żar esibizzjoni mimlija b'ritratti li ħal Kardinal li kienet bistoma żgħira mill-kollezzjoni ta' mijiet ta' ritratti li ġibet tul is-snin. Esibizzjoni tant tal-qalbu għaliex kienet bris il-Malta Community Chest Fund. Żedana kieku żammejta mid-darju xi ħaġa għax mhumiex foto ngħidu aħna ta' xi expert kbir li for photography sake, qed tifhem. Skuża insomma biex niġbru xi ħaġa għall-mediċini. L-aħbar tal-mewt tiegħu wassal għal bosta reazzjonijiet, fosthom il-Partit Laburista li fakkar il-memorja tiegħu b'mod speċjali bis-sem li ta' favur il-paċi fi żmien id-dnub il-mejjed. Il-Provinċja Agostinjana Maltija li fija kien jifforma part il-Kardinal qalet li tinsab imnikta bil-mewt ta' Prospero Grech. Qalet li wara jħalla kotra ta' persuni sobien għal din it-telfa u grati għal dak kollu li kien u dak kollu li wettaq matul ħajtu. Id-dettalji dwar il-funeral tiegħu ser jingħataw fis-sigħat li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.